Fl-2009 saru numru ta' emendi f'kapitlu 363 tal-Liġijiet ta' Malta l-att dwar il-Kunsilli Lokali. Meta saru dawn l-emendi, id-Dekasteru tal-Kunsilli Lokali kien jaqa' taħt ir-responsabilità tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Fost l-artikli li kienu emendati kien hemm artiklu numru 8 li f'subartiklu 5 jgħid li l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali jistgħu jsiru qabel f'każ li l-elezzjonijiet ġenerali jsiru sa mhux aktar minn 4 xhur qabel. Iżda minkejja kienu stess responsabbli minn dawn l-emendi fil-liġi, l-4 filgħodu Lorenz Gonzi għażel li jgħid li l-liġi ma kienx tippermettilu jressaq l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali aktar il qudiem bilan li ġustifika d-deċiżjoni tiegħu li jseħħ elezzjoni ġenerali għad-9 ta' Marzu. Tkellem dwar dan il-kelliem ewlien laburista l-avukat Owen Bonnici fil-Breakfast News ta' One. Riforma teknikament tagħmilha hu, u ma jafx jagħmilha. Issa jiena għandi soluzzjoni, jiena naħseb il-Prim Ministru ġeneralment qed ngħidha, jew jikdeb sfaċċatament. Jew inkella jitkellem jisu qiegħed f'ħanut tat-te. Min-naħa tiegħu l-avukat Mark Sant qal li din kwistjoni ta' kredibilità għaliex il-liġi hija ċara. Fil-fema tiegħi m'hemmx fejn titfixkel il-liġi hija ċarissima jgħidlek li il-Prim Ministru jista' jmexxi l-elezzjoni 4 xhur lem jolgħu quddiem jolura. Owen Bonnici fil-waqt li rikonoxxa li d-data tal-elezzjoni ġenerali hija prerogattiva tal-Prim Ministru saħaq li la darba li wrid tal-elezzjoni ġenerali għadha ma ħarġitx, Lorenz Gonzi għadu fiċ-ċans jirrimedja s-sitwazzjoni. Id-domanda allura għaliex għamilta fid-9 ta' Marzu l-elezzjoni. Il-Prim Ministru qiegħed legalment f'possibilità li jressaqha lura jiġifieri jġib aktar qabel l-elezzjoni ġenerali għal għax ir-ritt ħajoħroġ fis-7 ta' Jannar. Għadu fiċ-ċans ġifieri. Għadu fiċ-ċans jekk irid miżerjament jagħmilha fit-23 ta' Frar jekk irid. Kif kien ikkonfermat anke fis-qarrija l-Uffiċċju tal-Prim Ministru ippubblika wara konferenza tal-aħbarijiet tal-mexxej Laburista Joseph Muscat, l-elezzjoni ġenerali setet issejħet għal qabel id-9 ta' Marzu. Fis-sigħat li għaddew il-mexxej Laburista qal li jekk Lorenz Gonzi rid jibqa' Gran Fatma s-siġġu tal-poter sal-aħħar minuta m'għandux jinqeda bil-gideb biex jiġġustifika milu. Iżda għandu jgħid b'mod ċar li għall-interess tal-Partit Nazzjonalista jaqbel jtawwal kemm jista' jkun.